Ma kienx biss il-Ministeru tar-Riżorsi li ta' bosta direct orders lill-kumpanija li kellu sehem fiha Simon Busuttil. Fl-aħħar sigħat sar magħruf li eluf oħra ngħataw mill-Ministeru tat-Trasport u mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin li jispikka u li dawn il-kuntratti ingħataw lill-Europa Research and Consultancy mingħajr sejħa l-offerti. Bejn l-2007 u l-2010 l-Ministeru tat-Trasport u entitajiet li jaqgħu taħtu taw b'kemm jiswew 49,000 euro f'direct orders. Mill-Ministeru tal-Affarijiet Barranin l-istess kumpanija ħadet b'kemm ilaħqu 191,300 euro. Dan fil-perjodu bejn l-1999 u l-2004. F'dan il-każ is-servizz ta' konsulenza kien ingħata direttament mill-avukat Simon Busuttil bħala kap taċ-Ċentru tal-Informazzjoni Malta Unjoni Ewropea jew aħjar l-MIC. Bekk Busuttil ingħażel mingħajr ebda sejħa l-applikazzjonijiet. Dawn il-konsulenzi jiżdiedu ma' €900,000 euro li jingħataw mill-Ministeru ta' George Pulicino u dan skont dak magħruf sa issa. Il-Partit Laburista reaġixxa għal dan u qal li kompli tinkixef il-maskra ta' Simon Busuttil. Il-Partit Laburista qal li din hija maskra ta' ipokresija fejn għalkemm huwa jitkellem fuq ħaddieħor u minn kemm il-ħalq jieklu jidher li l-istess Busuttil mhux biss kiel iżda ffanga.